Nagħlaq il-programm bl-aħħar żewġ partijiet informattivi ma' Matteus Grasso. Kif inti, Matteus? Jiena tajjeb, grazzi. Inti kollox sew? Nirringrazzjaw l-Alla l-qegħdin hawn. Tajbin. Fuq xi xan nitkellmu llum. Fuq li mu l-aħjar ħin li tagħmel l-exercise. Li mu l-aħjar ħin. U l-mistoqsija oħti li jerfi jgħidu. Daqshekk. Jien nimmaġina ta' njoranta li jien, korreġini inti, li mhux forsi għal kulħadd l-istess. Dik waħda. Imbagħad hemm affarijiet li jekk inti għandek l-għażla tista' tapprofitta ruħek. Eżatt, mill-lussu tal-ħin. Tajjeb għax il-ħin huwa lussu naħseb aktar mill-flus. Għax illum il-ġurnata kulħadd ifittex il-ħin. Fil-fatt anke ħafna minna ninvestu l-flus biex nifrakaw naqra ħin. Pereżempju xtrajt robot biex nandaf li l-art. Xtrajt robot biex nandaf li ħġieġ, abbat helper biex dik il-ħajja. U jekk nistgħu nażlu ħin dan l-aħjar ikun dement. Kif nitkellmu daqsxejn u inti b'mod ġenerali li bniedem jista' jagħmel l-exercise għax m'għandux injuries eċetera f'dak il-każ jieħu parir ta' fiżjoterapista fuq skont jista' jagħmel u aħjar ma jagħmilx. Tajjeb. U kif qed ngħidu li għandu l-ħin u diment illi t-target tiegħu jew tagħha huwa illi tajjar naqra xaħam biex ikun eħfef, biex is-saħħa tkun aħjar, biex il-ħwejjeġ joqogħdu isbaħ, eċetera. Mela f'dak il-każ l-aħjar ħin li niternjaw huwa fuq stonku vojt. Issa stonku vojt jista' jkun għall-maġġoranza tagħna l-ewwel ħaġa filgħodu. Jista' jkun għall-bniedem jgħid li nqum nieħu xi ħaġa filgħodu imma mbagħad qabel is-sitta ta' filgħaxija ma nerġax niekol. Allura f'dak il-każ l-istonku vojt tiegħu jiġi qabel is-sitta ta' filgħaxija. Tajjeb, għax meta aħna qegħdin fuq stonku vojt, il-ġisem illi ilu ma jiekol, tajjeb kien sajjem, kien ħabbu ngħidu dejjem aħna, u ħajdur għax-xaħam tagħna għall-enerġija. Mela għandek dik iċ-ċirasa fuq il-kejk. Il-inti qed tagħmel l-exercise. Qed tagħmlu fuq stonku vojt mela l-enerġija tiegħu minkejja li forsi jista' jkun li qalbidu sa ma tidraħ tħossok daqsxejn iktar għajjin mis-soltu, dik l-enerġija però qed tiġibha mix-xaħam. Allura inti meta tqabbel like with like, il-probabilità hija li ħataħraq iktar xaħam grazzi għal dak l-exercise fuq stonku vojt. Allura, jien nafet, għat niftakar fija, kulħadd jaf nilab il-volleyball, naħseb għazdistil kulħadd ngħid l-istess affarijiet. Ma biex nġib eżempju, għandi logħba importanti. Satej qabel ma rridx niekol dik xi ħaġa biex inħossni. 100% għax it-target ewlieni tiegħek sef mhuwiex li titlef ix-xaħam, imma li inti tilab il-logħba tajba kif tixtieq. Jekk ikun it-tnej. Jekk ikun mit-tnejn naqra diffiċli ma tantx hawn sportivi. Nilab il-logħba u xejn inqatta naqra. U le, seraħ rasek ilek qed tirsisti u jekk inti fil-bqija tal-ġurnata mhux qed tikol l-imbarazz ngħiduha kif inhi, jekk l-ikel tiegħek ġej kemm jista' jkun minn ikel naturali, hemmhekk huwa diffiċli illi inti ħampoġġejha iżżid fix-xaħam għax l-ikel naturali number one ħajjimlik. Mela inti laqqas jekk tisforza ma jnexxek tibqa' tikol kważi kważi, għax hu ikel illi qed jagħti sinjal mill-moħħ lill-ġisem isma' jiena kilt biżżejjed jew il-ġisem il-moħħ insomma xorta. U allura ħanieqaf hemm, mela dik number one. Issa, ħin ieħor tajjeb għal ħafna nies huwa l-ewwel ħaġa filgħodu għal raġuni illi qabel ma beda jdoqq il-mobile, forsi qabel ma qamu tfal, forsi qabel ma beda traffic, qabel ma sibt il-problema tal-parking ta' fejn imur. Allura għal ħafna nies dak il-golden time ta' forsi għadha tiela x-xemx. Il-ħajja da ma bdietx u jiena diġà start jgħid il-magna tiegħi. Ħrix timxi mixja, ħrix tiġri ġirja. Proset, stajt mort fejn mort. Proset. Il-fatt li inti xelt moħħok u xelt ġismek, il-kumplament tal-ġurnata ra kemm interessanti di, sibta eħfef. Taf għalfejn Stef? Għax ġisimna magħmul illi hu għalih id-tbatija, ix-xogħol huwa x-xogħol manwali. Li noqogħdu fuq laptop għada xaġa ġdida għal-ġisem, ma tantx għalih iħossa xogħol. Allura x'jiġri? Jekk inti tagħmel dak li jinħass għal-ġismek li huwa li tqal l-ewwel ħaġa filgħodu, dak kollu li tagħmel wara ħajinħass eħfef. Ħajkollok aktar enerġija għalih, ħajkollok aktar focus għalih, ħajkollok aktar x'aktar abtit tagħmlu. Il-koll nafu, l-exercise huwa mood enhancement. Vera. Jimprovjalek il-burdata għax żvugajt, għax striħajt, għax fil-maġġoranza nies iltaqgħu mal-coach, ma' sħabhom, mal-pija tan-nies. Dik is-sens soċjali li tant konna neqsim minna sfortunatament anke minħabba daw għandhom minn Berkin. Miżuri li kellna tajjeb biex ma ntihomx titli differenti fuq it-televiżjoni. Allura dak li ġralhom ħafna nies issa illi aħna qed niċċajtaw biha, però ħafna nies waqgħu f'ħafna solitudni.
illi isibu, Stef, illi jekk hemm xi ħaġa negattiva li ħarġet minn dal-ħareġ, l-aktar waħda minnhom kienet is-solitudni. Għax dik tħalli effett għat-tul ta' żmien. Mhux biss bniedem kif iħossu, imma kif jirreaġixxi għal dawk il-feelings. Ħajreaġixxi billi jipprova jsib il-comfort fiktar ikel, fiktar xorb u vizzi oħrajn illi dak li jkun ma jgħinuh bl-ebda mod. Plus, qed isibu issa wkoll illi daw li ħaj manifestaw ruħhom ħajkun fi żmien 10 snin, illi dawk speċjalment it-tfal, it-trabi illi beżżajnihom minn kollox, poġġejnihom ġo bozza għal sentejja u għal iktar, illi kull fejn imorru nissanetizza. Aħna laqqas ħallejnihom irabbu difiża naturali. Ridnielhom, daw poġġejnihom ġo bozza illi aktarx illi 50 ta' snin da jibda naraw affarijiet li ma nixtiequx. Nisperaw li le, imma issa wasal iż-żmien. Ejja ma nkomplux inħarsu lej il-negattiv lej il-passat. Wasal iż-żmien illi ta' tfal li huma ta' żgħażagħ u anke ta' kbar li aħna rridu nidħaltu man-nies. Aħna għandna bżonn lil xulxin. Ma nistgħux ngħixu ġo bozza. No man is an island. U xaw nisbaħ mill titħallat ma' ħaddieħor għall-exercise. Qed tiċċaqalqu, qed tieħdu pjaċir, qed tgħidu kelma, qed tkun taf li għadda. Mela, il-filgħodu semmejnieh kemm huwa ideali wkoll għax li ma jkunx hemm traffic, ma jkunx hemm exhaust u l-arja tkun aħjar. Nsaqsik xi ħaġa la qiegħda f'dik ir-rokna. Għal dawk kollha li qed jagħmlu għal dawk kollha li qed jagħmlu l-intermittent fasting, bħali pereżempju, u tagħmel dik il-mixja filgħodu ħatibda nibdew bl-eżerċizzju. Ma mbagħad fadallek inti sa sija ta' wara nofsinhar biex tkun qatt is-16-il siegħa. Wara l-mixja iġġu hibla li jaqbadni u ħaġa ta' barra minna. ċan għamel biex inżomma? Prosit, dakka jista' jkun li ti drawiet. Per eżempju, jiena ninnota li fl-10 isu ġisma jibda jgħidli wasal il-ħin biex tikol. Fil-verità jiena nikol fis-sija bħalek. U fl-10, għax tħadd tifittex naqra fuqha, jekk jiena kont imdorri hekk, u fil-fatt imbagħad qed tistenna naqra. Fiex ħin kien ikoll il-break l-iskola? Fl-10 u fis-sija. Jew fl-10 u tibqa' programmat. Jiena ma nafx inti, imma ġieli il-ħadd tibda tgħid uf qada tnej. Issa meta ngħidlek xogħol inħobbu u nieħu gost inqum kmieni u kollox, litteralment. Fil-fatt inqum filgħodu qum vera tajjeb. Imma il-ħadd jibqgħu jiġu dak il-Felix meta tkun tifel, dawk li qisu Sunday blues. Għax għada skola. Vera. U tiskanta kemm jibqgħu affarijiet. Ġifier probabbilment għax inti dak il-ħin kont naqqar xi ħaġa minn mindu kont. Illużjoni di. Għax il-ġisem. Jien ma tantx kont persuna li nieħu l-breakfast. U mhux dejjem il-ġranet tiegħi huma l-istess. Biex intik eżempju, nhar ta' tnej aħna jkollna training tard u niekol wara l-10. Ġifieri jien il-bieraħ fl-10 u nofs qed nikol plattaġin. Sewwa. Imma wara l-eżerċizzju, jekk tagħmel l-eżerċizzju tajjeb qed taħraq, il-metabolizmu qed jaġġel, jibda ġej il-craving tal-ikel. Il-kelma hija skont għandek pereżempju l-awm illi huwa approvat li qabad il-ġuħ, kif qed issemmi inti. Il-mixi qisu triq tan-nofs, iktar ma jkun exercise intensiv, ħafna jsejdu wieldi, iktar jaqtalhom l-aptit. Vera, minn daqshekk. Kolli, sta naħseb wara logħba ma tantx ikollok aptit. Le, għax l-adrenalina tkun għadha ħaj, imma mixja iva tiftaħ li l-aptit. Jista' jkun. Issa jista' jkun ukoll illi għax inti ħadd relax u aħna nafu x'nagħmlu meta nirrilassaw. Il-baħar jiena tiġri li di. Ma qed nagħmel xejn. Inħares lejn l-ilma, dik ir-riħa tfuħ, dik il-kalma, l-iktar jaqbadni ġuħ. Issa għax ma nkun qed nagħmel xejn għax ma nkunx biżi. Imma l-ironija. Iktar ma nirrilassaw, aktar hemm tendenza li jaqbadna ġuħ. Għalhekk min ikun jaf li pereżempju m'għadux ħin biex jiekol, għad baqalu biex jiekol, u qed iħoss il-ġuħ, normalment ngħidulu get busy. Mur pereżempju għamel xi ħaġa, għax aktarx ħadd insieħ. Għax il-moħħ kollu. Dak aktarx huwa ħsieb, mhux vera minn ġuħ. Waqfa qasira. U nkomplu nitkellmu wara.